Fil-budget f'Novembru li għadda l-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech kien ħabbar miri ċari ħafna dwar kemm kellhom ikunu d-dejn u d-deficit għal din is-sena. Skont il-miri tal-Ministru Fenech matul din is-sena kollha id-deficit kellu jonqos b'50 miljun euro u d-dejn kellu jiżdied b'100 miljun euro biss. Miċ-ċifri li l-Gvern ippubblika fl-aħħar stijat dwar id-deficit u dwar id-dejn għall-ewwel 7 xhur ta' din is-sena jirriżulta iżda li sa Lulju il-Gvern kien qiegħed il-bogħod ħafna minn dawn il-miri. Fil-fatt, id-deficit irrisat minn din is-sena kellu jonqos b'50 miljun euro, bil-kuntrarju f'7 xhur biss żdied b'95 miljun euro fuq l-istess perjodu ta' sena ilu, biex sa Lulju id-deficit kien ta' 333 miljun euro. Min-naħa l-oħra id-dejn li suppost sa tmiem din is-sena kellu jiżdied b'100 miljun euro, f'7 xhur biss żdied bi 390 miljun euro fuq l-ewwel 7 xhur ta' sena ilu, biex sa Lulju id-dejn kien jammonta għal 4 biljuni u 800 miljun euro. Jispikka wkoll fl-ewwel 7 xhur tas-sena l-ħlas fi maxijiet fuq dan id-dejn. Bejn Jannar u Lulju intefqu 130 miljun euro f'interessi fuq dawn l-maxijiet. Dan jikkuntrasta mal-ispiża tal-Gvern fuq sma oħra. Fil-fatt, l-ispiża fi maxijiet fuq id-dejn kienet 4.5 ikbar mill-ispiża tal-Gvern fuq l-edukazzjoni u 5 darbiet ikbar mill-ispiża tal-Gvern fl-oqsma soċjali.